Il-Partit Nazzjonalista jissokta bil-kampanja tiegħu ta' billboards ikkupjati. Dan kien is-sentiment komuni fil-kummenti li bosta ħallew fuq il-blogs u social media matul il-jum tal-ġimgħa wara li l-Partit Nazzjonalista nida l-aħħar billboard tiegħu. F'dawn il-kummenti fuq il-blogs u social media intqal li dan l-aħħar billboard tal-Partit Nazzjonalista ma kienx ikkupjat minn xi kampanja tal-Konservattivi Ingliżi tas-sebgħinijiet. Iżda minn idejat li ħareġ bihom il-Partit Laburista Malti fil-billboards tiegħu fl-aħħar ġimgħat. Dan l-aħħar billboard tal-Partit Nazzjonalista kien ippreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministri Mario De Marco u Chris Sajt. Fi żmien meta d-deputat Franco De Bono ddikjara f'aktar minn okkażjoni waħda, inkluż fil-Parlament, li mhux se jkun qed jappoġġja l-Gvern, il-Ministru Mario De Marco qal li m'hemm xejn li s'issa jagħti indikazzjoni li l-Gvern m'għandux il-maġġoranza fil-Parlament. Jiena m'hemm xejn li s'issa jagħti indikazzjoni li m'għandniex maġġoranza fil-Parlament. Min-naħa tiegħu l-Ministru Chris Sajt qal li l-Gvern jieħu deċiżjonijiet b'konsultazzjoni sħiħa, inkluż mal-pubbliku. Mistoqsi iżda minn One News jekk kienx saret konsultazzjoni pubblika dwar iż-żieda tal-500 € fil-ġimgħa li l-membri tal-Gabinett taw lilhom infushom, Sajt ma wieġibx u qal biss li din issa ġiet irtirata. One News staqsa wkoll il-Ministru Sajt jekk jagħtix garanzija li l-Gvern ieħor Nazzjonalista ma jerġax iżid il-pagi tal-Gabinett. Iżda Sajt mhux biss ma talebda garanzija, anzi qal li fuq affarijiet bħal dawn se jsiru l-konsultazzjonijiet biex jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Il-kwistjoni tal-onorarja u l-garanzija jekk tiżdied jew le, nassigurak li l-Gvern kull deċiżjoni li jieħu joħodha bl-aħjar mod possibbli u x'jiġri f'leġislaturi oħra żgur li din tkun deċiżjoni li tiġi konsultata internament u anke esternament biex jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet possibbli. Sajt kien mistoqsi wkoll dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista reġa' ħareġ billboard ieħor negattiv, anke jekk din-kampanja kienet ikkritikata b'qawwa pubblikament minn nies fih dan il-Partit Nazzjonalista stess, fosthom l-Ewroparlamentari u kandidat Nazzjonalista Simon Busuttil. Huwa wieġeb biss li l-Partit Nazzjonalista qed jitkellem ukoll dwar affarijiet pożittivi.